Konsiljur nazjonalista ta' raġun li konsil student universitar l-KSU tal li ma l-istent tal-mufemen graffiti fil-Freshers Week. F'komment fu Instagram ejken zarafa konsiljur tal-musta ta faħħal l ksu li matul is s-satra tal-lej li zarma l-istent ta' grafitti għax skontu dawn jajdu kontra t universitarja. Fil-fatu għal li ta' graffiti dawn no jajdu kontra l ksu jessiju mbaċi l-ma xejn. Zarafa kanċi referi għal-fat li ta' Ħarġus s fejn li l-organizzazzjoni tal-Freshers Week fl-Università, għax priorità priorita' akbar l-aspet kummerċjali flok li daddi tal-istudenti. Persuna li kienet fostawk li wieġbet li zarafa l li imnalla i matejx il-musta, għax kiku tiġi ċensurata jew issir vendikazzjoni maħħa emma kull. Fil-fat kienu bosta li l-ipokrisija tal-KSU e kif kien il-rettur tal-istess università li fil-bidu tas sena akademika appella li istudenti biex ma jibżaw x għajdu wara li frija ta' partijt laburista ikkondannaw dan laġir ta' ċensura inna u kolla da' xellu zminijietna li sejħet id deċiżjoni bħala wahda li siba bis fl-aktar soċetajiet maluqa u għanket mur kontra valuri Ewropej għall-espressjoni ħirza f-demokrazija. Membri fieħ dan il-KSU mux l darba li jaffiljaw irwijħom ma' membri tal-establishment tal partit nazjonalista.